Brexit. Sabiħa ġietek. Din uħti ċarż, tifla ta' 8 snin u kol kifet naraw ziedet l-aperturi fit-pinġija tagħha. Issa ċarż, l-aperturi dejjem narawhom jisom forma ta' kaxxa, jew l-iktar l-iktar rectangle. Jeżistu xi ti jew inkella milli jeżistu tista' tagħmilhom forom differenti jew stili differenti? Mela, pratikament ir-realtà hija li bħala tieqa nistgħu nagħmlu kwalunkwe shape li rridu. Sewa u kwalunkwe size li rridu. L-limitazzjoni dejjem hija f'dak li huwa l-materjal, ġifieri il-ħġieġ u l-frame. Ovvjament, per eżempju, l-limitazzjoni tal-frame jista' jiddependi iva x'forom tagħmel, imma mbagħad dejjem hemm materjali oħra li tista' jintuża li forsi huwa iktar adegwata għax-shape li għandek. Imma anke per eżempju x'in naħsbu fuq ħġieġ għall-argument, illum il-ġurnata jista' jaqata' kwalunkwe shape ta' ħġieġ li rridu. Fimt u anke through deliveries and so on, jiġifieri nistgħu letteralment naħsbu sky is the limit kważi. U fil-fatt għandi numru ta' eżempji li nista' nurik għall-argument. Jekk jogħġbok. Per eżempju. Mena għall-argument, din hija struttura tal-ħġieġ, fejn bħalma qed tara jiġifieri qed tieħu shapes differenti li għalkemm qiegħed magħmula forsi minn strippi ta' ħġieġ, imma mbagħad anke tara fil-kantonieri maqtulin differenti. Jistgħu jsiru attont, jistgħu jsiru ovali. Hawnhekk pereżempju tara l-istess, jiġifieri letteralment. Whatever you can think of, li tista' ssir ħafna drabi. Ovvjament imbagħad tidħol skont kemm titħallas. Żgur, imbagħad dik dejjem, jiġifieri xi struttura bħal din tiswa ħafna. Sewwa jiġifieri ovvjament anke kif barra l-limitazzjoni ta' materjal u ta' teknika insomma, titaħseb ukoll fil-budget, ovvjament. Iktar ix-shape tkun differenti, iktar ħadd tiswa l-flus. U iktar dvarja mill-kwadru iktar ħadd iswa l-flus u bl-istess mod iktar tkun kbira ħadd iġik iktar għolja praktikament. Grazie ħafna, thank you. Thank you.